Dunkarm huwa magħruf l-aktar bħala l-poeta nazzjonali u bħala l-awtur tal-Innu Malti. Però huwa wkoll il-kittieb ta' bosta xogħlijiet prożaiċi, minn ittri editorjali u saġġi sal-kitba ta' awtobiografija u traduzzjoni ta' rumanz. Sa minn meta nkunu żgħar dejjem nafu lil Dunkarm bħala l-poeta nazzjonali hija l-mistoqsija li niġu mistoqsija diversi drabi minnu l-poeta nazzjonali ta' Malta u r-risposta tagħna hija Dunkarm. Jekk nafuh bħala l-poeta nazzjonali bil-fors li moħħna ħajdilna li kiteb ħafna poeżiji bil-Malti u fil-fatt nistudjawhom ħafna fl-iskejjel tagħna. Fil-verità, il-proża ta' Dunkarm qatt ma studjajnija fl-aħħar mill-aħħar sa ftit ta' snin ilu lanqas ma kienet għadha ġiet miġbura u allura bil-fors illi qatt irridu nisimgħu aktar u nistudjaw aktar dwar il-proża ta' Dunkarm biex fl-aħħar mill-aħħar nistudjawha bħalma nistudjaw il-poeżiji tiegħu. Meta nisimgħu bil-proża bil-Malti ta' Dunkarm, forsi naħsbu li Dunkarm kiteb in-novelli u kiteb ir-romanzi. Iżda l-proża bil-Malti ta' Dunkarm tmur lil hinn minn hekk. Huwa kiteb diversi kitbiet prożaiċi u li kieku kellna nħarsu lejhom naqsmuhom f'erba' ġeneri differenti. Insibu l-editorjali li kiteb fir-rivista Il-Malti, insibu littri li kiteb lil diversi nies minn kull qasam tas-soċjetà, l-awtobiografija illi kien beda jikteb dwaru innifsu kif ukoll is-saġġistika li tinkludi kull tip ta' saġġ. Hemm ħafna minn dawn il-kitbiet li għadhom mhumiex ippubblikati. L-awtobiografija ta' Dunkarm għadha mhix miġbura, qiegħda fl-Università ta' Malta u interessanti ħafna għaliex Dunkarm beda jiktibha u ma spiċċajiex. Jidher illi l-ewwel nett anke minħabba l-fatt li Dunkarm ma tantx kien iħobb jikteb wisq fit-tul, imma fuq kollox jidher jaqsam din l-awtobiografija f'diversi stadji ta' ħajtu, isemmi t-tfulija, tifkiriet li kellu ta' ommu, tifkiriet tas-seminarju u ħafna tifkiriet oħrajn. Interessanti għaliex narawh jibda jikteb u jieqaf iħażżes ibiddel il-kliem huwa t-test oriġinali fl-aħħar mill-aħħar, imma l-aktar ħaġa interessanti minn din l-awtobiografija huwa l-fatt illi Dunkarm ma kitibx l-awtobiografija biex verament iħalli rikordju tal-ħajja tiegħu, imma kitibha bħala nostalġija għall-passat. Nostalġija għall-passat b'mod partikolari għat-tfulija tiegħu u dan nifhmu anke meta nħarsu lejn il-bosta poeżiji li kiteb anke b'nostalġija. U allura Dunkarm qed jikteb din l-awtobiografija biex jibqa' marbut ma' dak li kien tant tal-qalbu fil-passat u anke biex jifhem il-preżent. Jekk nagħtu ħarsa lejn l-editorjali li kiteb fil-Malti, naqsmuhom fi 3 kategoriji, nsibu dawk li jittrattaw il-poeżija, dawk li jitkellmu dwar il-lingwa Maltija u dawk li huma ta' xeħta estetika, jiġifieri jitkellmu dwar il-letteratura. Qabel xejn Dunkarm jidher jistaqsi u jagħti d-definizzjoni ta' x'inhi l-letteratura għalih il-letteratura hija l-awtobiografija ta' nazzjon u saħansitra jgħid li jekk trid tkun taf f'liema sitwazzjoni f'liema stadju wasal in-nazzjon ħares lejn il-letteratura li nkitbet u li qed tinkiteb f'dak iż-żminijiet. Apparti minn hekk Dunkarm kien konxju tal-fatt li l-letteratura bil-Malti kienet għadha lura ħafna u allura saħaq fuq l-importanza li bħal kull pajjiż ieħor Malta ikollha letteratura li tixir ilha. Iżda mhux kemm tikteb huwa jgħid imma x'tikteb u allura jagħti diversi għodot lil kittieba Maltin ta' dak iż-żmien ma jiddejjaqx ukoll jattakka b'mod pulit il dawk il-kittieba li fl-opinjoni tiegħu ma kinux qed iwasslu letteratura xierqa lill-poplu Malti u jgħidilhom kif għandhom jagħmlu biex ikollhom letteratura miktuba bir-reqqa, jgħidilhom illi għandhom jieħdu l-ħin kollu u l-ħsieb kollu sabiex verament ikollhom letteratura li tixraq lill-ilsien Malti u mhux jaqbdu jippubblikawha. Littri ta' Dunkarm huma ħafna. Littri li huma pubblikati huma littri ta' Carmen Micallef Buħaġġar, littri l-oħrajn għadhom ma ġewx ippubblikati iżda miġburin. Hemm ħafna ittri li ma jgħidu xejn daqshekk partikolari dwar Dunkarm, ma dan kollu hemm dawk littri li iva jpattu għalihom. Hemm littri lil Carmen Micallef Buħaġġar u littra li kiteb lil José Aquilina
meqjusin bħala litri l-aktar importanti il għaliex jgħinuna nsiru nafu aktar lil Dunkarm bħala bniedem ukoll. Litri li kiteb lil Carmen Micallef Buħaġġar huma mifruxin fuq medda ta' snin u allura nistgħu naraw id-differenza fil-ħsieb fil-kalligrafija ta' Dunkarm għaliex għandek raġel li qed jikteb fl-aħjar snin ta' ħajtu sa meta l-aħħar jiem kien għadu qed jikdbilha qabel ma ħalla din id-dinja. Mbagħad hemm litra li kiteb lil José Aquilina hija ittra bħala risposta illa li Aquilina ftit tal-im qabel kien saqsi għalfejn kiteb il-poeżija l-ġerreja u jien u li kieku jkollna nikkumparaw il-poeżija ma' din litra naraw ħafna similaritajiet. Dunkarm jaċċetta u jispjega jitfa' ħafna dawl fuq il-ġrajiet personali tiegħu imma jammetti wkoll fl-istess sitra li mhux se jwarrab l-istar minn għal kollox minn fuq u hemmhekk naraw il-Dunkarm bħala bniedem illi ma jridx jikxef dak kollu illi jrid jgħid fil-poeżija tiegħu. Għalkemm il-proża bil-Malti ta' Dunkarm inġabret din għadha ma ġietx ippubblikata, iżda jonqos ukoll li tinġabar il-proża bit-Taljan ta' Dunkarm. Dik hija parti oħra illi qatt tiġi riċerkata u miġbura u la darba tinġabar dik inkunu nistgħu ngħidu illi fl-aħħar għandna kwadru sħiħ ta' dak kollu li jagħmel lil Dunkarm mhux biss bħala l-poeta nazzjonali iżda wkoll bħala artist u bħala bniedem. Il-ħadid bħal ġebel u bħal linjam huwa materjal li spiss insibuh fi-djar tagħna u li jinħadem b'sena kbira. It-tim tagħna ltaqa' ma' Maribel Bajada sabiex jitkixxef aktar dwar din is-sena tal-ħaddieda u r-reġistru marbut magħha. Is-sena tal-ħaddiet minn dejjem kienet taffaxxinani, mhux għax biss minn sempliċi ħadida l-ħaddiet kapaċi joħloq forom u diżinji diversi, iżda d-dedikazzjoni li l-ħaddiet juru waqt xogħlu, xogħol tqil minn qaddisu hija xi ħaġa impressjonanti li din nista' ngħid li rajta jien stess meta rfist l-għadba ta' fejn huma jaħdmu. Materjal fuq din is-sena ftit li xejn sibt, però dan ma żammniex lura milli nwettaq ix-xewqa tiegħi u nkompli nara din is-sena tal-ħaddiet. Għalhekk apparti il-kitbiet u artikli, programmi televiżivi u fuq ir-radju, intervisti li diġà saru, jien personalment intervistajt 6 informanti li mort għandhom jien u ħadd din is-sena u d-deskrizzjoni tas-sena tal-ħaddiet. Il-qofol ta' din ir-riċerka kien miġbur fi glossarju f'tabella waħda li juri l-għodot, il-prodotti, il-proċessi u l-materjal li l-ħaddiet juża u s-sena li tissawar f'din is-sena. Indunajt kemm l-element modern intaġen sewma tradizzjonali. Mhux għax biss kien sibt kliem antik u Malti iżda wkoll għax kien hemm nisel ta' Ingliż. F'dan eżempju nsibu il-grinder, il-bender, id-driller u ħafna iżjed kliem li daħal ma' dan ir-reġistru. Jien nirriċerka din is-sena tal-ħaddiet indunajt kemm din inbidlet u għalhekk ħassejt li għandi naqsamha f'erba' taqsimiet: il-materjal, l-għodda, il-prodotti u l-proċess tal-ħaddiet. Għalhekk meta mort u tkellemt ma' dal-ħaddieda iddiskrivew li kien hemm ċertu għodot li kienu jintużaw qabel u issa m'għadhomx, bħal eżempju il-manfaħ. Il-manfaħ kien ikun li dan jitwaħħal fuq il-forġa li kien ikollu ċinga fejn il-ħaddiet kien jaqbadha u jiġbed li bħala qisu l-użu tiegħu bħala fann. Il-ħaddiet jgħidilna li dan kien jagħti ċertu arja li bih permezz tiegħu kien jaqbad in-nar. Bħala għodot li kien juża il-ħaddiet qabel u li għadha tintuża llum huwa il-forġa. Din il-forġa hija fejn il-ħaddiet isaħħan il-ħaddiet u jkun jista' joħloq forom differenti fuqha. Il-tipi ta' forġa għandna tal-gass u tal-faħam. Bħala mbagħad għodot li daħlu issa mal-progress ta' żmien modern insibu l-giljottina. Dil-giljottina il-ħaddiet jgħidilna kemm wieħed illum huwa aktar faċli biex jaqta' l-ħaddiet. Qabel
kien jintuża l-iskarpell li kienu biex jieħdu l-isim biex tinqata' l-ħadida kienet jieħu proċess aktar fit-tul. Però l-giljottina illum saret b'mod aktar faċli għax prattikament ittija l-isinti u tinqata'. Bħala materjal insibu ovvjament għand il-ħaddiet il-ħadid li dan l-informanti kollha u anke mir-riċerka li jiena ksibt li il-ħadid inbidel maż-żmien. U il-materjal ieħor il-faħam kif semmejt qabel, però llum huwa aktar diffiċli li wieħed isib dan il-faħam għaliex diffiċli biex jimpurtawh minn barra. Bħala mbagħad prodotti li l-ħaddit jagħmel hemm ħafna diversi u nista' ngħid ukoll li l-prodotti li jagħmel jgħin għal snajja oħra. Pereżempju għal bidwi jagħmel l-għodda tal-bidwi bħal imasqa, għal għodda l-mastru daxxa, għandek il-gulji, għandek il-firrolli u ħafna aktar prodotti. Jew prodotti għat-tiskir bħal aperturi li jinkludu bibien, twieqi u wkoll ta' l-uħ bħal galleriji, garigori u ħafna aktar prodotti li kapaċi jagħmel il-ħaddiet. Diffikultà li sibt ħafna meta għamilt ir-riċerka tiegħi kienet li ma sibtx ħaddieda li kienu għadhom jaħdmu l-antika li xtaqt li mmur għandha l-ħaddieda biex niġbor dan il-klimrik tagħhom. Nixtieq li l-qudiem bħali kien hemm nies oħra li jsibu l-imħabba lejn il-wirt kulturali Malti li ovvjament is-snajja tagħmel parti minnhom biex niġbru kemm jista' jkun dan il-vokabularju biex għall-qudiem ma jintilifx għax għandna l-lingwa sabiħa ħafna u li lilna tagħmlilna differenti minn kulturi oħra u lilna tagħtina identità. Mal-fenomeni l-aktar straordinarji marbuta ma' twelid u trobbija ta' tfal, ma nistgħux ma nsemmux il-kisba tal-lingwa. It-tim tagħna ltaqa' ma' Tanja Manġon sabiex jitkixxef aktar dwar l-iżvilupp tal-lingwa fl-etajiet iż-żgħar. It-trabi jitwildu kurjużi u programmati ġiġa biex jitalmu, jitkellmu u jitħattu mal-ġenituri. Fil-fatt, it-tfal huma kurjużi u kollox iħarsu jridu jitalmu jkunu jafu x'qed jiġri, ma l-iktar importanti għalihom hija l-vuċi umana għalhekk il-ġenituri għandhom ikellmu jħarsu lejn it-tfal ikellmuhom bil-Malti biex ma jkunu jistgħu jiżviluppaw il-ħila tal-lingwa. L-iżvilupp tal-lingwa hija karatteristika fundamentali tal-bniedem u hija għodda essenzjali biex niżviluppaw il-kapaċitajiet mentali tat-tfal. Permezz tal-ħila fit-taħdid, it-tfal ikunu jistgħu jilħu l-potenzjal kollu tagħhom fl-oqsma kollha tal-ħajja. Billi jagħmlu mistoqsijiet u jifhmu aħjar dak li qed jiġri madwarhom u dak li jinteressahom, jieħdu sehem f'diskussjonijiet, jevalwaw u jirreflettu u jesprimu ruhom bl-idejat tagħhom u l-esperjenzi li għaddew minnhom. B'hekk ikattru l-għarfien u jifhmu aħjar lilhom infushom, lill-oħrajn u d-dinja ta' madwarhom. Xjenzati u riċerkaturi sabu li l-potenzjal għat-tagħlim huwa l-aktar qawwi fl-ewwel snin tal-ħajja. It-trabi jitwildu kurjużi u lesti biex jitalmu, jiskopru u jibnu relazzjonijiet mal-oħrajn. Mit-twelid, it-trabi juru interess kbir fil-persuni li jieħdu ħsiebhom u jfittxu li jikkomunikaw magħhom bil-ħars, bil-biki, bil-movimenti u aktar il-qudiem biħsejjes u d-diskors. Għalhekk importanti li nkellmuhom bil-Malti biex huma jkunu jistgħu jidraw il-ħsejjes tal-lingwa biex imbagħad il-qudiem jistgħu jimitawhom sew. Nistgħu ngħinu lit-tfal fl-iżvilupp mentali u tal-lingwa billi nqattaw ħin ta' kwalità magħhom u ninteraġġixxu b'mod attiv, konkret u interessanti. Bil-logħb, il-forom kollha tiegħu, b'xi taqbiliet, xi stejjer li naqrawhom jew rakkonti ta' ġrajiet li ġraw u billi ninvolvuhom fil-ħajja ta' kuljum, fil-kċina, fit-tiewi tal-ħwejjeġ pereżempju, u meta nosservaw u napprezzaw id-dinja ta' madwar. Noħorġuhom f'xi ġnien, iħarsu lejn il-baħar, imissu r-ramel, b'hekk it-tfal japprezzaw id-dinja ta' madwar.
Fil-waqt li l-enċiklopediji stampati qed inaqsu mill-popolarità minħabba l-ispiża tal-istampar u l-ispazju fiżiku li jokkupaw, l-enċiklopediji fuq l-internet kull ma jmur qed isiru aktar popolari. Fir-rokna li jmiss se nagħtu titwila lil Wikipedija Maltija u l-ħidma li qed issir brisq din l-enċiklopedija bil-sinna. Il-Wikipedija hija l-verżjoni bil-Malti tal-Wikipedia, l-enċiklopedija ħielsa li teżisti f'numru ta' lingwi. Il-moviment tal-Wikipedia din is-sena tjala 20 sena u il-Wikipedija wkoll fetħet ftit wara ma beda l-moviment tal-Wikipedia, ġifieri f'dawn l-aħħar snin qed naħdmu biex il-Wikipedija bil-Malti tissaħħaħ. Il-Wikipedija hija sors ta' informazzjoni li jista' jiġi aċċessat minn fuq l-internet huwa sors ħieles u neutrali u kulħadd għandu dritt li jista' jidħol, jemenda, jirranġa u saħansitra jikteb artikli l-aqwa li jkun għamel ir-riċerka tiegħu minn qabel. Ħafna nies iħossuhom komdi meta jitkellmu u jaqraw lingwa li jkunu trabbew biha u b'dan il-mod il-Wikipedia bil-Malti qiegħda toffri din l-opportunità. Nista' ngħid li hawn aktar minn 300 lingwa fil-Wikipedia li l-Wikipedia tista' tinqara biha. L-isfidi huma vari, fosthom il-fatt li moviment pal-Wikipedia u l-Wikipedija jiddependi fuq volontiera. Jiġifieri l-isfida prinċipali hija li nħeġġu volontiera biex jikkontribwixxi l-għerfien tagħhom għall-Wikipedija. Il-Wikipedia bil-Malti għadha żgħira bħalissa, nistgħu ngħidu li hemm xi 3700 artiklu. Meta tikkompara mal-Wikipedia bl-Ingliż li għandha 6 miljun artiklu qed naħsbu forsi hija f'qagħda ftit dgħajfa. Iżda hawn ħafna nies li qed jikkontribwixxu qed jagħmlu mill-aħjar li jistgħu b'mod volontarju, jiktbu artikli, jitradottu, jirranġaw artikli kollha minn rajhom fil-ħin tagħhom biex kemm jista' jkun insaħħu dan is-sors ta' informazzjoni miktub bil-Malti. L-artikli jiġu kreati b'mod divers. Hemm dawk l-artikli li huma tradotti mill-Wikipedia bl-Ingliż. Pereżempju, ikunu suġġetti li huma ta' interess internazzjonali. Allura inti ħassib l-istess artiklu bl-Ingliż fuq il-Wikipedia bl-Ingliż u mbagħad tmur fuq il-Wikipedia bil-Malti u ssib l-istess artiklu simili ħafna bil-lingwa Maltija. U mbagħad hemm artikli li huma relatati speċifikament ma' Malta. U dawn ikunu nkitbu minn nies li għamlu riċerka li hija riċerka fil-biblioteki u fl-informazzjoni u fis-siti riżorsi Maltin u kreaw artiklu fuq ħaġa li hija relatata ma' Malta speċifika li m'intix ħassib fuq il-Wikipedia bl-Ingliż. Min-naħa tal-Wikipedia jiġu organizzati inizjattivi bħal pereżempju CEE Spring fej għal perjodu darba fis-sena għal perjodu qasir il-Wikipedia tinkoraġixxi kontributuri minn madwar id-dinja kollha kemm huma jiddeċidu li jieħdu artikli jaqilbuhom mal-lingwa tagħhom u bekk issaħħaħ il-Wikipedia bil-lingwi diversi. Għal min jinteressa ruħu, il-Wikipedia bil-Malti jista' jiġi aċċessat fuq mt.wikipedia.org. Biex niċċelebraw l-għelu tal-20 sena tal-moviment tal-Wikipedia, bħalissa naħdmu fuq proġett li jismu Wikipedia 20. Li fih qed naħdmu fuq artikli kruċjali għal Wikipedija, artikli bażiċi fuq affarijiet bħal-liġi, bħal-demokrazija, bħal-kultura, fej dawn l-artikli huma kruċjali għall-enċiklopedija biex tissaħħaħ. Inħeġġu lil dawk kollha li huma interessati f'dan is-suġġett biex jagħmlu kuntatt magħna fejn nistgħu nispjegawlhom iktar informazzjoni fuq il-proġett Wikipedia bil-Malti. Jistgħu jsibuna fuq is-social media jew inkella fuq wikimolta.org. L-awtur Awċi George Pisani huwa magħruf l-aktar għal poeżiji tiegħu, speċjalment dawk marbuta mal-preistorja. Biss Pisani kiteb firxa usa ta' ġeneri, minn novelli, romanzi u drammi, sa saġġi u studji ta' natura folkloristika.
Fir-rokna li jmiss, se nsiru nafu lil George Pisani aktar mill-qrib, flimkien ma' ibnu Paul. Missieri George Pisani twieled fis-6 ta' Mejju 1909 hawnhekk ġewwa Rabat Għawdex. Missieru kien negozjant tal-inbit u ommu kienet Maltija illi ġew rifuġjati hawnhekk. Beda il-karriera tiegħu bħala għallim fl-iskejjel sekondarji, kien wieħed mill-għallima tal-Malti, kemm fil-Liċew ta' Għawdex, kemm fis-Seminarju ta' Għawdex u iktar tard fl-iskola ta' Sacred Heart. Fil-bidu kellu il-vokazzjoni reliġjuża u kien mal-Patrijiet Franġiskani Kapuċċini u hemmhekk nibtet il-ħeġġa għall-letteratura Maltija. Kien jippubblika poeżiji fir-rivista li kienu joħorġu il-Franġiskani Kapuċċini bl-isem l-Immakulata. Wara żmien wara li ħareġ mill-kunvent beda jgħallem il-Malti kif għedna u beda jippubblika il-kodba tal-poeżiji tiegħu. L-ewwel ktieb tal-poeżiji huwa Lejt ta' Żożija, illi jekk wieħed jarah fl-introduzzjoni tiegħu il-Prof Sakulina, illi kien strumentali li jiġi publikat, kien intaqa' miegħu meta kien għadu l-kunvent u kien ħeġġu biex jippubblikah dan il-ktieb u fil-fatt kellu jkun il-Prof Sakulina stess li jippubblikawlu. Wara naturalment ma ħarix lura baqa' jippubblika diversi kodba ta' poeżiji fosthom sonetti, għandu ktieb 100 sonett, ġabra ta' 100 sonett wieħed minnhom. Ippubblika wkoll xogħlijiet ta' drama u rridu ngħidu hawnhekk illi il-kodba tad-drama tiegħu kienu milestone għaliex inqata' mill-melodrama li kienet karatterizzata mill-drammi ta' Maltin ta' dak iż-żmien u id-dram tiegħu is-Sena tal-Imħabba li ġie ppubblikat fis-snin 40 kien maħdum fuq rediffusion mill-istudenti tal-Università, naturalment daħal permezz ta' rediffusion fid-djar kollha u peress li dan id-dram kellu tema soċjali ta' familja mfarka li llum hija ħaġa komuni, dakinhar kien ħoloq kjas sħiħ u spiċċat anke l-kwistjoni l-qorti blibel, eċetera, madrija storja oħra ta' żminijiet oħra. Għandu dram minnhom li huwa attwali ħafna l-żminijietna, huwa s-sigriet ta' Suor Kristina, huwa dwar il-monopolju li l-kumpaniji farmaceutiċi internazzjonali għandhom fuq il-mediċina fuq is-saħħa tal-bniedem. U naħseb li qiegħed jaqrah illum f'dan iż-żminijiet li għaddejjin minnhom bħalissa jara kemm għadu attwali għalkemm inkiteb iktar minn 40 sena ilu. Għandu dram ukoll apoteosi li jirrifletti il-pjaga tal-parrokjaliżmu illi kienet pjaga daqsxejn importanti ħafna hawnhekk, speċjalment hawn Għawdex u anki f'xirħula oħra hawn Malta. U f'dawn id-drammi kien jipprova jwassal messaġġ soċjali, messaġġ li kemm jista' jkun jgħallem u jagħti messaġġ tajjeb. Irrid ngħid illi missieri kien mistieden minn E.B. Vella li ħareġ il-ġabra tal-kodba, il-ġabra ta' Wart li għal żmien twil kien test fl-iskejjel primarji biex jikteb xi poeżiji għat-tfal. U dan il-ġeneru tal-poeżiji tat-tfal intoġob ħafna, naħseb ħafna mis-semmija tagħna jiftakru l-poeżiji il-Kewba, Soldati Maltin, speċjalment il-poeżija il-Barri li nistgħu ngħidu li hija l-ewwel poeżija ambjentalista favur l-annimali għaliex għandek il-barri li qed iħares bil-ħniena lejn il-biċċier ix-xieħ li qed itemmu u tisaqsih għaliex. U anke mill-esperjenza tiegħi u anke milli kien jgħidu din il-poeżija ħallit effett kbir ħafna fuq it-tfal għaliex daħlet dik il-kuxjenza li għandna nibżgħu għall-annimali, għandna l-annimali huma kumpanni tagħna fil-ħajja u allura għandna m'għandniex ikunu soġġetti għal moħqrija. Irrid ngħid ukoll illi għandu poeżija patriottika li kienet importanti ħafna fi żmien meta pajjiżna kien qiegħed isib saqajh bħala pajjiż li qiegħed ifittex is-sovranità sħiħa tiegħu u poeżiji bandiera Maltija lil Mikel Anton Vassalli illi huma poeżiji illi rawmu u sawru l-karattru tagħna u anki naturalment wrew illi pajjiżna m'għandu xejn inqas minn pajjiżi oħra biex jiftaħar bih. Irrid ngħid ukoll li l-poeżija tiegħu hija poeżija li mhijiex tqila biex wieħed jassimilha, hija wieħed jasal biex jifhem eżatt qiegħed jgħid il-poeta immedjatament iwassal il-messaġġ tiegħu straight into the point.
Dan ma jfissirx li m'għandux xi poeżiji li huma ftit tenebrużi li forsi jirriflettu xi stati fil-ħajja tiegħu illi minnhom kien għaddej dawk iż-żminijiet, imma in ġenerali l-poeżiji tiegħu huma mezz kif wieħed jikkomunika s-sentiment tiegħu b'mod ċar u dirett. Il-kodba tal-proża nistgħu ngħidu illi huma maqsuma dik li hija kitba folkloristika illi din tirrifletti fis-sens li huwa kien kellu paġna fil-ġurnal ir-review li kien joħroġ id-Dipartiment tal-Informazzjoni li miegħu kien jaħdem missier wara li ħalla mill-Dipartiment tal-Edukazzjoni u f'din il-ġurnal huwa kien mistieden illi kull ġimgħa jippubblika ftit mill-istorja ta' Għawdex, artiklu fuq l-istorja ta' Għawdex. U dawn l-artikoletti kienu popolari ħafna u għadhom anki jisaqsu għalihom sal-lum. Pubblika wkoll kif qed diversi kodba ta' leġendi fejn huwa ġabar dawn l-għajdut minn fomm il-poplu Għawġ biex ma jintesewx, ma jintilfux. U kellu wkoll ġabra ta' essays. Irrid ngħid ukoll li baqa' xi kodba li għadhom mhumiex ippubblikati bħalma huma travelogues, dak li ngħidulhom travelogues illum, jiġifieri huma rakkonti rendikonti ta' safriet li jagħmel u anki diskorsi u kommemorazzjoni uffiċjali li nisperaw li xi mument inkun ikolli ċans nippubblikhom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.